Nis-sarmi u l għal-dan l-ewel min sensira ta' programmi. Programmi l-li matulom sen kunu edin n kandidat tal-parlament, għall-elezzjonijiet tal-parlament ewropew, Sharon Guder. Senkunu kunu edin n-intaqaw aktar minn rip miaw, u senkunu kunu nara naraw fost fosta ħrajn kif jahsiba dwar temi kem dawk lokali kif u dawk ewropej. Sharon, insellimlek! sallim lek, bih nara lek. Memoriz Oh, ecco, ecco. s twil. Fu i xandif minn min im Ma kellna il-xwarti il-li jen prezentajna breakfast news fl Nista Nistanajt, il-li tal ħafna tħafna min għandek u tadan nir Verament fil qosor xardon guder minu, għalfejn int fil-Europa u għalfejn l-Europa. Għandi 32 sena, mizzewħċ b'tifla ta' sena u kważi 5 xur. Innu mizzewħċ għal-daw l-axħar 5 snin. Prezentamentet nistudja liġi, nisa' fisset sena tijaj liġi, bħal-issa jgħet fl-axħar fazi biex ni Maktar kmini kont gradwajt fil-baċellerat fil-liġi, un bħala notar. Dan tinni t-tieni korsijiet l-università aktar qabel il-komunikazzjoni, ħdimt tru il-media għal dawn l-aħħar snin, mod partikulari dawn l-aħħar 10-13-il sena, fil-ġurnaliżmu tru l-media tal-Partit Laburista. Esperjenzi sbeħ ħafna, stejjer il-investigajt, issues illi tellajlet fuq l-aġenda, jekk kien hemm xi ħaġa li dejjem kienet sinifikanti hija il kuntatt Issa ninsab f'din din l-esperjenza differenti, però xorta għandha l-istess bażi: ċ'ewej il-kuntatt. Qabel kont qed il-kuntatt tru il-ġurnaliżmu, is nagħmel il-kunt kuntat tru il-politika. Għal parlament Ewropew? l jennis, l-issues il-li huma marbuta mal parlament Ewropew? Uma għal-qalbi ħafna. Mux bista l-iex ħafna mill l-issues il-tek li jom il-li konti nistudju l-Universita, pero għalix jiex relevanza kbira bejn il-parlament Ewropew u Malta. Lo l jiex naħsepina bħala kandidat tal partit Laburista li jetni provan nindirizza ija innu għasta komunikazzjoni li jista jikunem bejn Malta u il-Parlament Ewropew. Għalija dik hija waħda mill-prioritajiet. Jiġifieri x-xogħol li għaddej fil-Parlament Ewropew hija priorità assoluta tiegħi li lokalment. għallin n-nis. Naħseb lokalment in nis għadhom li jumma ruħum distakkati mill-Parlament Ewropew. Ija sfortuna, meta t-is li l-Parlament Ewropew u l-aktar istituzzjoni, ċuħe l-akbar istituzzjoni demokratika illi għanna madwarna. Em aktar minn 751 membru parlamentari fil-Parlament Ewropew. Malta sitt sit europarlamentari. Delegazzjoni mużżajra meta t-is il-is geografiku ta' pajizna. Tista t-intuza tajjeb, rajn fejn il-vuċi ta'na fil-Parlament Ewropew setat intużat ħażin.

ma' studenta, għanda ċirka 21-22 sena edha t-studja liġi għallu stajt n nempatizza ħafna maħħa. Wahda mill konserns illa għajmit li tal-bed biex jini wasal il-messaċ taħħa biex fl-implementazzjoni tal-gvern ta' waħda mill mizuri tijaw ċer li jiprof di Child Care Facilities bċejn jieħseb u f'din il-fasċa. Zajra kemi zajra, pero dawk li jumma mil-quta naħseb jiena il-lum jistaw jihdu n nifs Ressaqt l ilmenti mentitijaj għamilt il-pozizjoni tiegħi tkellimt ma' l tal-gvern, dak u għassabieħ tal-politika li t iprofa ta' xaħġa biex tejn li l ħatiħol U il-gvern i-progressaw meċa dimmi. Din il ġimma rajna, ċef, tit tallimilu rajna li l-gvern ħabbar l-introduzzjoni ta' childcare facilities bċejn mill-ewel ta' april, bi pjaċirna jitlu kol ħaseb, il-gvern ħaseb u kol fdawk l-studenti ġenituri li edin jistudjaw, ħaseb fjom u u kol sir kur edin din, din il-proposta. Sa madwar 5% ta' l istudenti min dawk li

Jew jitħajru jkomplu jafvanzaw fil-korsijiet tagħhom, studenti Ġenituri javvanzaw fil-korsijiet tagħhom. Jom kellha nies li aspiraw li jieħku fid-dinja tal-edukazzjoni, però sa issa dejjem ħassuw diffiċli għal xi isma, jien ma nistax nistudja, ma nistax jmur l-università, ma nistax ma nistax natteni korsiet għas fejn ħalli t-tfal tiegħek. Naħseb il-gvern indirizza din il concern u qed japprezza wkoll il-valur ekonomiku li jistgħu jieħdu dawk il-ġenituri li sa issa jumu xedin fid-dinja tal-istudju jew nkalli la fiħsibhom ikomplu jimxu l-qudiem fid-dinja tal-istudju. Charlon, semmejt il kuntat tiegħek man-nies اشتعلمت كميلك لي عندك الكانديدات ولا هشت بالكانديدات ولا واحدة من الرجنيات اللي أنا تنزوم كنت أت personnel من الناس ليش الناس يعلمو خفنا واحدة من اللقطة الرجنيات اللي اللي أنا تعلمت من الناس هي من أرد دوبيو لونستا ونحسب يريدون كونو لونستي أنكا نتتجي ال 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 المشيطانة لين الرجنيات البرلمان الأوروبي. يريدون أيدو اللي اسمه فلخار عشر سنين مالتا كنا مستوري في مرة من نهاية الدنيا الأوروبية كم مستوري لفورسي إما ما Semna fil-Parlament Ewropa u rrid ikun il kemm jista' nimmassimizzaw il-vantaġġi u nimmitigaw l-iżvantaġġi. L-għan aħħar jibqa' l-interess tal-poplu Malti u Awċi kollu. Irrelevanti mill-kuluri politiċi, irrelevanti mill-femiet li aħna jista' ikonna, nistgħu naqblu, nistgħu ma naqblux, però żgur naqblu fuq ħaġa waħda tal-naqqas irridu naqblu fuq ħaġa l-interess ta' din in-nazzjon, il ġit ta' dan in-nazzjon. U allura fil-kuntatt tiegħi li qed ikolli man-nies, dan il-valur ta' l-onesta. Però mbagħad hemm aktar valuri li jiena nemmen fihom. Pereżempju, id-dritt l-opportunità li kulħadd jingħata l-istess opportunità. Mhux l-opportunità, l-istess opportunità. X'jiġifieri? Flima setturi, kull eżempju, l-aħħar darba kontet nara ritrattu meta nitkellem fuq level playing fields, jekk inġible bla-żempju tifimni mill-ewwel: persuna ta' daqs medju u persuna twila. Mm Memm toli. U jridu jaraw x'hemmra l-ħajz. Inutli jinintihom l-istess banketta.

N-bottaw il-dawk li għedin għedin jirna, xuf l-istessħin, ma dawk li għedin jgħawlura fil-soċieta irridu biex jimxu biex u koll jimxu il-qoddim. Di l-idea ta' Levin Plainfield, ta' għatma l-idea ta' l-ġustizja soċjali, l-inkluzjoni soċjali, daw kolla u ma issues li il-Parlament Ewropew, u semna l fil-Parlament europeu, jiena naspira li l inkunistani niprofogaw mu biex jgħawlura. Ġtifem bi li għedin legge è già cosa piuttosto attiva. Per esempio, f'tittazzini ilu, rajna il ministro Berlu Luis Colero preka, lancia il processo di consultazione biex n'indirizzaw il paese, arfa' izza. Saf'tittazzini ilu, kena umin kena t'itkellem l'il po' aria bis percezione, assolutamente mish e il po' realtà. U għarijal li għatmana, il-mira il li għatipodġi l-gvern biex juħroċ percentax ta' tfar li jinsabu fil-faqar, hija ċertament mira ambizjuza, pero importanti li nkunu ambizzjużi, importanti li nkunu realistiċi. Inut li najdu, inut ngergru, pero irridu nkunu, irridu namlu pjan, pjan realistiku li naslu. <muchas> Allura, wahda l għura l-mistoqsija tijak, meta taj l-isma irridu nejnu l in kien li l sajati proprio l inizjativa l-inizjativa il-ministru Meru Luis Kolejro Preka jafdan il-sens il-li tejn l-ildaw kien il-li forsi mu miċa tijamluwa mal qija s soċjetà Zajr kemu zajr dak il-pokiet u għaf l-interessan l-politiċi l-indirizzaw. Xarlo, naqbad nija fuq perċezzjoni. il partit Nazzjonalista donnu li bħalissa iqatini di kampanja ta biza et jibparaguna farijt bħal ħazna tal-LNG splużjoni ta bombatu għamika biex donnu joħloq ċertu Biza fost in nis esperienza din it-tipta biza mil-kontatti ja kuxinu il l-kommenti tija. Il-partit nazjonalista jirit jiddeċidi. Abel l-elezzjoni kien jajdinna li lebda vapur ma jista jaxzen il-ħazna tal-gas li fil-verita ser ikun qed jaxzen. Issa ti il-li jisma dak il-vapur jekk il-gas jisplodi jew kolla mill il-likic, mdan jista ikollu l istess effett daqs li kieku għand eksplużjoni ta' 50 bomba atomika. Is waħda mill-ġurnali aktar kmini din il-ġimma t studju importanti ħafna, is-sinkto jekk minn issejjer żball, illi qalet illi jisma' m'hemmx paragun bejn l-isplużjoni ta' bomba atomika u l-isplużjoni remota kemm remota ta' Ta' tal-likitx ikkawżat fil-lik. Ħallu effett fuq is-sajki tan-nies. Ja mal-Partit Nazzjonalista qabel elezzjoni kien jidhinna li jisma' il-ħasna tat-tankijiet tal-gass ser ikunu kbar fuq l-art ser ikunu kbar daqs il-koppla tal-mosta. Kien jgħidilna wkoll li lik... muscle, fjos, yeah. ma jistax ħażnu ma jistax jinħażen gas fil-vapuri għaliex fil-verità dik it-teknoloġija ma teżistix. Issa għax idien nippruvaw u għeddin nuru kif dik it-teknoloġija teżistijet jgħidinna l-isma' jek tisplodi hat tkun l-istess esplużjoni ekvivalenti għal-50 bomba atomika. U ma biss gideb, skermangering kif id-deskrivi manka l-editorial tal-ġurnal The Malta Independent fejn kritikat li l-Partit Nazjonalista għal-tu għandek dritt t-semma l-opinjoni tijak, għandek dritt t kritika fejn ma ta' pero għandek dritt li t-bezzal l nis Xinu għu għal-rizultat ta' dan kollu? Sfortunatament, minħabba il-kampanja negativa li għet jgħamil il-Partit Nazjonalista bħal-issa, sfortunatament, il-nis tas-sawt għet jgħamlu l-om disservizz il-Partit Nazjonalista tiegħet li huwa il-Partit tas-Sawt ukoll. Sfortunatament b'dan l-aġir tiegħu żgur ma s issejjaħlu l-Partit tas-Sawt, mala diġà lin-nies tas il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern qabbihom patafjon ta' proġetti li rizultat staħħom nafu xkien, nafu kol l-innis ta' saw ta' bjom power station li taħdem blaktar fuel illi ġess, nafu kollin li issa bil-kritika u l partit nazjonalista et u koll jimmina l-prezz tal l-propieta. Kienem rapporti din il-ġima fuq il-ġurnali fejn għallu li bil-kritika u inter l partit nazjonalista anka minn għandu propieta fin tas tu forsi interessat il anka l-prezz ta' din il-propieta et u kompli jieġi zvalutat. Għal il-politika il politika edhe mek bħala arma biex aħna nkunu nistaw namlu il-ġit. Bdawn laffariet zgur, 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 il-partit nazjonalista ma jistax ikun ta' servizz għadċittadini ta' madwarna. Issa, ejja nitkarmu daċċajn fuq din l-issu tal-Power Station. Malla, l-għana xħari ta' dan kollu uwa l-partit laburista iżomm l-wed elettorali ċuja li jiraxas il-kontiet ta' dawlu tal-ilma u jiprovdi enerġija aktar nadifa. Mala. tajib għal u tajja pal saħħedna. Ma dawk kienu iż-żewġ miri principali li l-Partit Laburista propogom qabel l-elezzjoni ġenerali u issa għet jimplemento. Jek nieħdu tal-kontijiet ta' dawlu tal-ilma, il-timeline u għu ċar. Minn din sena ser joħsu il-kontijiet ta' dawlu tal-ilma għal-familji. Medja ta' 25% dawl, medja ta' 5% fejn jitħol traħħis tal-ilma. Minn s-sena id-dihla ser jikuna din jorfsu kol ser jikuna di għawdu minn dan kollu il-businesses. Wara, fil-sena 2000 u sena 2015, sen inkunu edin namlu il, il dan l-impjant il-ġdijt biex jiproduċi l-elettriku permets tal-gas. Għaliex gas, għax gas uwa aktar nadif gas huwa aktar tajjeb għal saħħitna. Prattikament qed ngħidu li ser jispiċċaw darba dejjem dak it u l-emissjonijiet fl-arja li sfortunatament tal-Partit Nazzjonalista qed iwikku lin-nies tas-sawt u madwar bihom għaliex għażel li mhux biss ibidel il-liġi imma li jwikka lil pajjiżna b'teknoloġija antika li ma taħdimx power station li taħdem bil-heavy fuel oil. Mela dak huwa it-tragward. Issa biex naslu sem. Il-Partit Laburista fil-Gvern analizzat let options. Jew li jkollok tankijiet tal-ħazna tal gass fuq l-art, jew inkolla li kollok tankijiet tal-ħazna tal gass fuq l-ilma permezz ta' vapur li jkun ankrat ma' u imbagħad kollok pipeline biex isir regasification fuq l-art, jew inkella li jkun kollox fuq il-baħar. Il-partit, il-ministru il, konrat mill-parir tal-esperti, il-li it tini option jieġi veri um, tankijiet tal gass fuq il-bahar u regasification fuq l-art, jidir il-rapporti teknici jat jindikaw li dinja l-aktar option safe, tested and proven, u jekk fl-eventualita illi pajizna jiġi wara li jittepja fondi mill unjoni Ewropea, jieġi biex jibbenifika ħalli għalli il-pipeline tal-gas, dinija l-aktar option viabli, għalli il-vapur, għidu l-ugrat Your services are no longer required, għalix ħana serinkun edin inġibu il-gas per tal-pipeline. Jħiġi virim tenut konta ċirkostanzi, ija l-aktar metodu safe, ija l-aktar metodu flessibli fl-eventualità li pajizna ikun jista jirċivi il-gas per ta' tal-pipeline tal-gas. Dan kollu, għallura serinkun eti jorbot, ma il-neqirdu darbal dejjem, n-wafqu dejjem il-Phase 1 tal-Power تال... تال... tal Station ta' Dellemara, il-neħu dik il-mandra ta' umnija ta' Dellemara li kem, l nafu kem kienet, kem kienet pjaga, nalqu il-Power Station tal-Marsa u kem għal il-Partit آل Nazjonalista fuq il-Power Station tal-Marsa għat mażam mal-wedit jaw. Imman bat fuq kollox, fuq kollox neqilbu l-impjant tal-BWSC fuq jahdem u koll bil-gas. Maħħu batem l-interconnector. Jiġri id-dipendenza tagħna fuq l-enerġija primarjament ser tkun qed tiddependi. Minn dan l-impjant il li jaħdem bil-gas, it-tieni mill-impjant tal-BWSC li jridu neqilbuh ukoll għall-gas u mill interconnector Ġri dak huwa l-pjan tal-enerġija. Jidher li l-Partit Nazjonista m'għandux għall-qalbu dan il-pjan tal-enerġija minkejja L-li esperti bħal-standard tense spurs ed-din jir il-fat, ed-din l-gvern li qabat il-barri m-irrunu fejn t-tħol l-enerġija u ed-din l-gvern għal-proposti t U għetja ma din it-triq tajba li jinti qabat. Pro għaset i sejrek. ċarlun, semina temi, temi vari, sewa. Ma inti kikollin saqsik bħala ċarlun guder, fiex l-aktar il-li t fis f f'kuntest ta' parlament Ewropew. Mella, kif jahdem l-Unjoni Ewropew? il L-Unjoni Ewropea taħdem, meta tiġi biex t-implementa liġi u nkella opinjoni, taħdem tru tlet metodi. Jow għandek il-regolament, jow għandek il-direttiva, jow għandek il-rizoluzzjoni. Għanibda minn tal-axħar. ir rizoluzzjoni ija opinjoni. Tajli, imma opinjoni xie Opinjoni tal-Parlament Ewropew għanda ċertu portata. Il-direttiva tfisser il-li liġi Pero il-pajis ser ta' tiħċans il-li jimplementa dik il-liġi. Il-regolament għandu saħħa ta' liġi. Għaz li approvat, provat, la' għasan għal għoddim il-parlament għal-liġ daħlet blok stokken beril mal liġiet jittanum. Ta' mal-parlament europeu fiex jitqod. Bitrattat ta' Lisbona, il-Parlament Ewropew jina ta' ħafna ktar saħħa fejn jidħol il-co-decision. Jidħi veri il għabel kellek il-Kommissjoni Ewropea, li t-ezekutiva tal-Unjoni Ewropea, li kwasi kwasi kella il-poter fuq kollox, il londak il-poter il-Kommissjoni Ewropea għettaqsmu koll ma l-Parlament Ewropew. Il-Parlament Ewropew, anka bit-trattat tal-Lisbona, għandu koll il-saxha il-li dak li matamiex il-Kommissjoni fuq inizjativa taħħa. Jista jitlop l-Kommissjoni biex i u koll ikun il-frosta fuq il-Kommissjoni biex taħmel dak li jitloba il-Parlament Ewropew. Issa, dan kollu Għaliex qed insemmih? Għaliex il-Parlament Ewropew jeħdem sistema ta' kumitati. Għandek ċirka madwar 20 kumitat. Malta hija rappreżentata faxar kumitati il In-networks kif jaħdem il-Parlament Ewropew tenut kont anka il ċirkostanza u r-realtà ta' pajjiżna fejn il-pajjiż huwa għandu delegazzjoni li hija limitata, allura bilfors irid jaħdem f'networks ħafna ikbar ma' ħaddieħor. Għaliex? ħalli jkun jista influenza fil-kumitati parlamentari, ħalli jkun jista jmesċi dawk il-bidliet tal-liġi biex finalment meta jersu għall-approvazzjoni emmek ukoll koll ikonna t Dik għahda mill-erjas li jena li xtikni kontribuċi. Primarja minħabba l-istudju legali tijaj, l-għura mekin komdu għafna, li nitħol fil-proċess legali tal-bidliet fil-liġi, għalix ħafna ħafna liġijiet li għaddu fil-Parlament li jiġu imbuttati u għakkella approvati mill-Parlament Ewropew għandhom ukoll impatt lokali. Mhux biss liġijiet anke riżoluzzjonijiet. Dan l-aħħar fis-sena 2012 il-Parlament Ewropew kien approva il kumitat tal Libe, jiġifieri il kumitat li fost l-oħrajn jieħu ħsieb issues relatati ma' immigrazzjoni irregolari, approva riżoluzzjoni fuq l-immigrazzjoni illegali. Nafu kemm hija issue għalina l-Maltin din it-tema. ovvjament

Għalix, għalix kienet rizoluzzjoni, ma kienieċ fil-forma tal liġi minn e direttiva. Nis persistenti fil-Parlament Ewropew, izommu l-Parlament Ewropew fuq iċħwik, jow minn kella onni fuq id diviza biex fejn dakil li ma jisirx wahdu. Allura, inti t-tuża networks ta' biex dak li ma sarx iġġelom, jow minn kella t-perswadijom, fl-interess tal-pajis, kollu. Grazie Charlotte għal nafu nanafu f-sit kif taħsiba fuq diversi suġġetti opportunita il-li set kompli fil-jiem liġin anka permets ta' dan il-program. Grazie tal-li segwejtuna.